Il-Kumitat tal-Ambjent tal-Parlament Ewropew adotta r-rapport ta' Miriam Dalli dwar il-Fond Ewropew għall-investimenti strateġiċi biex issaħħaħ il-mekkaniżmu ġdid propost għall-investiment. L-Ewroparlamentari Miriam Dalli laqgħet dan il-vot u qalet li ser tkompli taħdem biex din il-pożizzjoni tkun adottata mill-Kummissjoni Ewropea biex kull stat membru jimxi lejn ekonomija iktar sostenibbli, iktar effiċjenti u b'użu ta' enerġija aktar nadifa. Ir-rapport li jitkellem dwar il-pjan Juncker b'investiment ta' 315 biljun euro jitkellem fuq l-importanza ta' proġetti bħal interconnectors tad-dawl u l-gass, kif ukoll smart grids. Ir-rapport isemmi wkoll sistemi alternattivi ta' trasport fosthom permezz tal-elettriku u fuels oħra alternattivi u li jirrispettaw l-ekoloġija. L-Ewroparlamentari Miriam Dalli qalet li l-proposti li ġew approvati mill-Kumitat tal-Ambjent jagħtu l-opportunità biex nimplementaw ir-riformi strutturali meħtieġa biex ikollna ekonomija iktar sostenibbli u effiċjenti fl-użu tar-riżorsi. Miriam Dalli qalet li l-għan aħħari ta' dan il-pakkett t'investiment huwa li jkun hemm vantaġġi soċjo-ekonomiċi, tkabbir ekonomiku u ħolqien ta' aktar impjiegi. L-Ewroparlamentari Miriam Dalli qalet li rridu nifhmu li l-ekonomija u l-ambjent jistgħu jmorru id fit. Għaldaqstant jeħtieġ li nkunu ambizzjużi jekk verament irridu nbidlu l-ekonomija tagħna għal waħda li tirrispetta l-ambjent.